L-għada li l-Pulizija arrestat 4 persuni brabta ma' kas li seħħ f'Jannar li għadda meta kienet qediet bomba ma' karozza fil-Fgura li b'xorti tajba ma ħadiċ, il-Pulizija komplet bl-investigazzjonijiet tagħha din id-darba hawnhekk fi triq Alessandro f'Birżebbuġa. Fil-fatt il-jum tal-ġimgħa sebaħ bi preżenza qawwija ta' uffiċjali tal-Pulizija flimkien ma' membri tal-Bomb Disposal Unit u anki soldati tal-Forzi Armati ta' Malta li kienu hawnhekk f'din it-triq propju jkomplu bl-investigazzjonijiet bit-tfittxija tagħhom f'garaxx li jinsab f'din it-triq. Il-Pulizija soktat bl-investigazzjonijiet tagħha wara l-operazzjoni delikata li saret matul il-jum tal-ħamis fin-nofsinhar ta' Malta u li matula ġew arrestati 4 irġiel suspettati li kienu huma il-moħħ wara l-bomba li tqedet mal-vettura ta' negozjant Awċi f'Jannar li għadda fil-Fgura. Kienu għal-ħabta tas-7 tal-ġimgħa filgħodu li ġimgħa kbira ta' pulizija u soldati suktaw bl-investigazzjonijiet tagħhom f'garaxx fit-triq Alessandro f'Birżebbuġa. One News se josserva li l-investigazzjoni tal-Pulizija saret fil-preżenza ta' wieħed mis-suspettati, raġel ta' madwar 30 sena. Kien għal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar li r-raġel ħireġ mill-garaxx immanettjat u eskortat minn bost uffiċjali tal-Pulizija qabel ma tieħed tal-aktar sarriċ fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu ma' One News li l-Pulizija rnexxilhom jaslu għas-suspettati wara li s-servizzi tas-sigurtà interċettaw qatt ta' telefonati li saru bejn l-irġiel sigħat qabel ma ġiet attivata il-bomba mal-vettura tal-għamla Mitsubishi Pajero ta' Mario Scicluna. L-istess sorsi kkonfermaw li l-Pulizija kienet ilha dawn l-aħħar xahrejn issegwi l-passi tas-suspettati qabel ta' tissalt u arrestathom falqa fil-limiti tal-qajjenza f'Birżebbuġa. Spjegaw li l-Pulizija rnexxilha tikseb l-awtorizzazzjoni biex tinċertetta l-mobile phones tas-suspettati wara li sabet ta' min kienet is-SIM card li ntużat mal-bomba li ma ħadiċ u lokalità li minnha ġiet attivata minn wieħed mis-suspettati. Fil-fatt, minkejja li s-SIM card attivat il-bomba u ħadet parti minnha, l-isplusiv x'aktar xtijenti naqas milli jieħu u b'xorti tajba ġiet evitata splużjoni li seta' kellha konsegwenzi gravi, jekk mhux ukoll fatali. L-istess sorsi ma eskludewx li l-bomba tpoġġiet mal-vettura tan-negozjant brabta ma' allegat każ ta' traffikar ta' droga.